Il-futur li nara għan-naħla Maltija huwa dan, illi permezz tal-edukazzjoni għandna nkomplu nedukaw lin-nies. Aħna pereżempju, jiena għandi research group tiegħi, kull meta jgħidulna biex immorru nitkellmu fi skejjel primarji, sekondarji, immorru. Għax minn hemmhekk irridu nibdew mit-tfal. Tajjeb, u nut li nippruvaw inbidlu l-idejat li għandhom in-nies li ilhom irabbu 20 sena, 30 sena u llum għandhom 70 u 80 sena, aħna rridu mmorru fil-ġenerazzjoni ta' tfal. Għax huma rridu jmexxu dal-pajjiż 4 ijiem oħra. Allura permezz ta' edukazzjoni naħseb illi naslu x'imkien. Aħna l-università wkoll noffru kors ġili anke offrejnih darbtej f'sena propju fuq it-trobbija tan-naħal, qegħdin noffruh anke fuq il-Gozo campus u dejjem ikonna ammont kbir ta' nies li jiġu għal dawn il-korsijiet.